Il-ħadd filgħodu f'Ħażabbar il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li l-fuljett anonimu mimli allegazzjonijiet folozz mibgħut il-ħaddiema taċ-ċivil huwa riżultat ta' xibka li ħoloq il-Partit Nazzjonalista u li nkixfet għall-ewwel darba meta Pawlu Borċ Olivier bat email bi żball. F'Ħażabbar Joseph Muscat talab lill-Prim Ministru Laurence Gonzi biex bħala l-persuna li taħtu jaqgħu l-ħaddiema taċ-ċivil jispjega kif il-Partit Nazzjonalista għandu aċċess għall-informazzjoni personali tal-ħaddiema taċ-ċivil biex seta' jibgħatilhom dan il-fuljett. Il-Prim Ministru bħala l-persuna li taħtu jaqa' s-servizz pubbliku has to come clean minn din l-affari li l-partit tiegħu għandu aċċess għal data privata tal-ħaddiema kollha tal-Gvern għaw Malta. Laurence Gonzi iżda ma laqax din it-talba u qed jagħżel li ma joffri l-ebda spjegazzjoni dwar dan il-fuljett. Intant Mawa News kellem ħaddiem taċ-ċivil li rċieva koppja tal-fuljett anonimu tal-Partit Nazzjonalista. Dan il-ħaddiem ikkonferma li huwa qatt ma għadda d-dettalji personali tiegħu lill-Partit Nazzjonalista. U inti personalment għatta d-data tiegħek lill-Partit Nazzjonalista? Le, minn ħatija qatt ma d-data. L-istess ħaddiem ikkonferma wkoll li huwa qatt ma ta' permess lill-Partit Nazzjonalista biex ikollu aċċess għad-dettalji personali tiegħu. Le, jiena il-Partit Nazzjonalista ma tajx ebda permess biex jaċċessi d-data tiegħi. Minn meta ħareġ fil-beraħ il-każ tal-fuljett anonimu nhar l-erba', l-uffiċjali kollha tal-Partit Nazzjonalista żammew skiet assolut u kienet biss il-President Martes Portelli li tkellmet u wara li fil-bidu ċaħdet li l-fuljett anonimu kien tħejja fil-Dar Ċentrali. Skont Portelli l-Partit Nazzjonalista ġab id-dettalji tal-ħaddiema taċ-ċivil li rċevew dan il-fuljett anonimu minn fuq ir-Reġistru Elettorali, anki jekk dan ma jistaqgħet ikun il-każ għaliex f'reġistru elettorali ma jkunx hemm dettalji dwar l-impjiegi tan-nies. Minkejja li One News talab spjegazzjoni lil Portelli dwar dan il-punt, din l-ispjegazzjoni baqgħet ma waslet qatt. Portelli baqgħet ma weġbitx lanqas għaliex il-Partit Nazzjonalista ħalla l-fuljett mibgħut minnu stess bħala wieħed anonimu u jekk il-Partit Nazzjonalista kellux il-permess tal-ħaddiema taċ-ċivil li lilhom intbagħat dan il-fuljett.